Is-sit netnews.com.mt ippubblika parti mir-roster li nħareġ lil ħaddiema tal-Air Malta. Roster li issa ġie estiż sa Settembru, meta l-ftehim oriġinali ma' dawn il-ħaddiema kien li se jingħataw impjieg alternattiv sa nofs ix-xahar id-dieħel. Dan ir-roster il-ġdid li ħarġet il-kumpanija jkopri sa 11 ta' Settembru u allura bosta qed jistaqsu bir-raġun għaliex il-Gvern qed jinjora l-ftehim oriġinali illi sar mal-impjegati. Il-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu qed jgħid li dak li qed jiġri fl-Air Malta hija sitwazzjoni oħra fejn il-Gvern reġa' nganna lill-poplu, sitwazzjoni li qed tipperikola l-eżistenza tal-linja nazzjonali. Kien dan il-qofol tal-messaġġ illi wassal il-Partit Nazzjonalista f'konferenza tal-ħabarijiet indirizzata mill-kelliem għax-xogħol Ivan Castillo u mill-kelliem għall-Finanzi Jerome Caruana Cilja. Ivan Castillo tefa' dawl fuq dak li għaddejn minnu dawn il-ħaddiema tal-Air Malta e kif minħabba l-aġir tal-Gvern hemm teddida fuq l-eżistenza ta' din il-kumpanija u anke fuq l-istess ħaddiema. Inkwetati fuq il-paga tagħhom, invista tal-an kollu fejn hemm l-għoli tal-ħajja tkompli tola, fejn qed jibżgħu li mhux se jkollhom kwalità tal-ħajja kif kienu jgħixu qabel. Fejn dak li ġew imweda mhux se jiġi imwettaq mill-Gvern tal-Labor. Ivan Castillo qal li dawn il-ħaddiema spiċċaw ingannati mill-Ministru Clyde Caruana li kien qalilhom li kien hemm pjan u kollox kien lest, iżda jidher li din kienet gidba. Huwa żied jgħid li l-Gvern għandu obbligu li jwieġeb għal diversi mistoqsijiet li qed isurulu fosthom dwar fejn marru il-flus li jkunu investiti, dwar il-mod ta' kif qed jintażlu il-ħaddiema u dwar il-pagi u l-benefiċċji li se jingħataw. Min-naħa tiegħu id-Deputat Jerome Caruana Cilja qal li l-ħaddiema bħalissa jinsabu għaddejjin minn inċertezza kbira. Huwa staqsa x'inhi l-istrateġija tal-Gvern għall-Air Malta e kif sa issa ħadd għadu ma jafx se jiġri alla volja saru ħafna wiedi mill-Ministru tal-Finanzi. Jerome Caruana Cilja appella wkoll sabiex flus il-poplu jintefqu fl-aħjar interess tal-pajjiż. Flus il-poplu, it-taxxi li nħallsu il-koll, it-taxxi li nħallsu jiena u inti jintużaw kif inhu xieraq u mhux fid-berbieq u l-isparparjar. Fil-waqt li il-Ministru tal-Finanzi jgħidlek biex tissikka ċ-ċunturin miljuni minn flusna qed imorru għal dik il-klikka korrotta. Huwa semma numru ta' okkażjonijiet fejn sar u għadu qed isir tberbiq ta' flus mill-Gvern u appella sabiex il-Gvern ma jibqax jitħaq bin-nies u jużhom biss għal voti.